din hija alfabet tal-Braille u alfabet normali. Allura l-istudenti li qed isuru dan l-istend qed ikollhom esperjenza li għalkemm ikunu fil-livell primarju jew sekondarju ikunu konxi illi il-persuni nieqsa mid-dawl jużaw alfabet differenti. U allura hekk ikunu iktar konxi tas-soċjetà ta' persuni li jgħixu f'dinja ta' ambjent mudlan. Għax fir-realtà l-ambjent ta' madwarhom ma jarawx. Allura f'dan is-sens aħna nkunu iktar nies li mhux biss nifhmu ċirkustanzi tal-ħajja ta' kuljum tagħhom imma naraw aħna stess kif nistgħu nkunu ta' għajnuna. U dan qed jiddiversifika iktar il-kunċett inklużjoni soċjali. F'dak li huwa l-iżvilupp soċjo-ekonomiku għaliex illum it-touchscreen qed jaqta' qalb il-persuni omja minħabba li komplikat ħafna. Allura qed naraw bħala VO biex niddiversifikawlhom il-ħiliet, l-abilitajiet tagħhom ħalli d-dinja tax-xogħol u fid-dinja tax-xogħol ikunu dejjem inklużi u dejjem konsistenti. Dan jappella għalikom iż-żgħażagħ għax għada pitada ikolkom iktar responsabilità fil-ħajja u tridu tkunu tafu naturalment xi tridu tagħmlu għal dawk illi b'xi mod jew ieħor aħna naħsbu li huma vulnerabbli. Imma fir-realtà hi li jgħixu dinja differenti minn tagħna. Dak li hemm madwarhom ikun differenti minn dak li hemm madwarna. Huma ppreżentaw ukoll din l-informazzjoni fuq l-istevja. Tajjeb hekk għaliex għax illum mal-pubbliku li ġie attenda għall-wirja agrarja qasmu l-istevja. Għalissa għaddejjin b'riċerka fuq l-istevja għax il-Maltin u l-Awċin tradizzjonalment ma jixorbux ilma, jinsew. Anzi jixorbu ilma wara li tinżel ix-xemx li mhux tajjeb għas-saħħa tal-bniedem. L-ilma trid tixorbu matul l-enerġija tad-dawl tax-xemx. Allura qed nagħmlu eżerċizzju fejn iduqu werqa stevja. U mbagħad matul il-ġurnata huma stess qed jgħidulna taf kemm qed nixrob iżjed għax qed qabbad l-akk, get my point? U dak jagħmel sens, għax l-istevja hija antibiotik naturali, jiġifieri s-sistema diġestiva b'mod naturali tinċentiva, mhux qed tieħu xi ħaġa artifiċjali. U qed ikollna ħafna idejat mingħand in-nies kif l-hom jagħda pitada kif qed nispjegalek ikunu parti mill-pakkett tal-agrikoltura, mill-pakkett tat-turiżmu, mill-pakkett soċjo-ekonomiku. Pereżempju, għandna wkoll l-istorja fuq il-Braille tal-aħħar 1000 sena ta' storja tal-imdina, tal-agrikoltura u l-ambjent. Għaliex għax kull min jidħol l-imdina, kulħadd jgħidulu kemm kienu jgħixu nies li kienu jirrappreżentaw il-min ħakem il-Malta, imma dwar l-istorja tal-agrikoltura u l-ambjent tal-imdina m'hemm xejn la għall-Maltin u laqqas għat-turist. Allura aħna permezz tal-pakkett tagħna non-visual tourism tħallna analizzajna llum il-visuali u non-visuali kif jistgħu jikkontribwixxu u flimkien il-visual u non-visual iddeċidew illi kulħadd jitkellem fuq l-ambjent, kulħadd jitkellem fuq prodott frisk bnienu naturali, kulħadd jitkellem fuq l-agrikoltura, kulħadd jitkellem fuq il-bidla fil-klima, imma fl-imdina m'hemm xejn dwar dan. Allura huma għamlu ktieb s'issa qiegħed bil-Braille daqt ikun fuq hard copy wkoll nista' nibgħatlek kopja tiegħu jekk trid, illi jirrappreżenta l-aħħar 1000 sena ta' storja li sawru l-ambjent u l-agrikoltura fl-imdina. Li hija xi ħaġa li l-omja stess jħobbu jgħidu li huma jridu jagħtu kontribut lis-soċjetà. Jiġifieri ma jridux jippreżentaw lilhom infushom bħala vulnerabbli jew bħala nies b'diżabilità, jridu jippreżentaw irwieħhom bħala nies attivi. Allura aħna daw ix-xewqat, daw il-gosti issa apprezzati jew li aħna ma nitwif dak il-parametru, imma nippruvaw konsistentement minn jum għal ieħor inġibuh il quddiem. Hawnhekk hawn il-posters għana tal-ħiliet. Hawnhekk qassamna għaw pereżempju wieħed minnhom qed taraħ qed ifahmja jqassam l-istevja lil ħanut li jagħmel healthy food. Okay, hawnhekk hawn Marija qed tippreżenta l-istevja lil madam tal-iskola primarja ta' Ħaddingli. Aħna għandna r-rota tandem biex tawara
ikun jista' ikun blind u jkun jista' jaqdef qed tifhem. Għandna student hemmhekk ta' 7 snin 8 ħawwel għax huwa blind ukoll biex ikun komuni. Għandna lil Stephen, lil Michael u llum magħna għandna lil Bridget Mikallef illi hija artista, l-unika artista blind tan-knitting. Issa peress li l-Omja għandhom l-ewwel kollezzjoni tal-arti tal-Omja Maltin, ġifieri jpinġu, jaħdmu l-iskultura, jaħdmu l-fuħħar. Aħna ħanżidu din il-kollezzjoni ta' wirja ta' arti tal-Omja Maltin issa bix-xogħol tan-knitting illi qiegħda tipprepara, qiegħda tħejji Bridget. Qed ngħid il-ktieb ara il-Maltese Blind Art Collection għaw 13 il-persuna għamja, inkluż l-ex-deputat Għami ta' Għawdex, illi Kevin Kutajjar, Dr. Kevin Kutajjar, ok? Dawn huma t-tinġijiet tagħhom kif bdejna u għaw storja dwarhom ukoll. U kif spiċċajna, x'imbagħad spiċċaw jagħmlu affarijiet. Imma hekk meta xi Ministru, Prim Ministru, kap tal-Oppożizzjoni u minnu imur barra l-pajjiż, għandu showcase. Għandu ktejjeb hawn fuq hard copy u jista' juri l-arti tal-Omja Maltin f'liema livell waslet. U dan ifisser il-qalb sabiħa mhux hekk tagħna bħala poplu. Dan huwa tip ta' dam milli kabru huma wkoll għas-suq, aħna nippruvaw il-kabru fl-flex, tagħmlu ħafna affarijiet. Li għamlet jgħid tara, kif spjegajtlek it-taskrim il-problema, mela, aħna jixti illi il-VO tagħna Visual Non-Visual Network, ok? Tkun instructor mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni biex sew l-teachers tal-PE. Tajjebek, inkluż l-studenti tħarriġhom fit-tandem. U nagħmlu it-Tandem Bicycle Rally Secondary Tournament ma fl-iskejjel kollha biex l-istudenti ikollhom iktar idea. L-adolescenti, ġifieri bej 13 u 15, 16, eccetera, plus università, ikollhom iktar idea kif jikkomunikaw. Ma l-Omja għalli, sforza l-Omja m'hawnx f'pajjiżna. Ġifieri aħna ħanibnu tim ta' Tandem Bicycle ta' wara Għami u ta' dinjara, li tolgħu nikkompeti. Dan it-tip ta' inizjattivi ma jeżistux.